Bada tajba l-lum il-ġimgħa 16 ta' Ġunju nilqgħukom għall-programm ieħor One News Breakfast. Nittama li tinsabu tajbin ovvjament bħalissa żmien is-sajf, żmien il-vakanzi, speċjalment dawk il-ġenituri li fadallhom jagħtu l-aħħar sforz li tfal tagħkom biex ovvjament jaraw is-suċċessi fir-riżultati miksuba fi ftit tal-jiem oħra. Il-programm tal-lum se nkunu qed niddiskutu rapport interessanti li ħareġ dwar Malta, dwar l-użu ta' droga f'Malta. Se nkunu qed nanalizzaw dan ir-rapport, naraw li mija l-iktar droga komuni, id-droga li tidħol f'Malta meta kkumparata mas-suq internazzjonali f'livell ta' purità. U anke naraw dan l-abbuż li sfortunatament immiss ukoll parti mill-familja tagħna iżda se nkunu qed naraw modi differenti ta' kif nistgħu nevitaw kuntatt ma' kull tip ta' droga. Aktar tard tul il-programm se nkunu qed nitkellmu estaxjon qos bħalissa f'dan iż-żminijiet fuq il-baħar. Ħafna minna immorru il-baħar sal-biraħ stess rajna forsi kien hemm ftit ta' sorpriża meta fiċ-ċirka u għadaħal dak ix-xark. Li propju se jkollna bioloġisti magħna fl-istudio, din tkun probabilità żgħira x'aktarx li dan ix-xark kien ferut jew kien marit u għaldaqstant daħal fiċ-ċirka. U għażda ovvjament ir-riskju tal-baħar mhumiex biss sharks għaw diversi ħut velenus perikolus u għaldaqstant se nkunu qed naraw li huma dawn il-ħut biex meta tiġu f'kuntatt magħhom tkunu tafu x'għandkom tagħmlu, speċjalment ħut li jkun frekwenti anke f'ħafna bajjiet u anke tipi ta' bram. Qabel dan kollu ħammorru biex naraw dan l-aġġornament tal-aħbarijiet Brioni Bartolo diġà tinsab magħna fl-istudio biex imbagħad nanalizzaw l-erba' ġurnali li għandna llum. Insegwu l-aġġornament tal-aħbarijiet. Marlin Farrugia ha ddikjarat li deputat tal-Partit Nazzjonalista anke kamlet kampanja tgħid li tal-Oranġew li tmexxi l-Partit Demokratiku fil-kawza tal-Partit Laburista dwar żewġ siġijiet żejda li nataw lill-Partit Nazzjonalista, Marlin Farrugia issa qalet li m'hemmx it-tielet partit fil-Parlament. Ikkonfermat ukoll li se tkun suġġetta għall-wieb tal-Partit Nazzjonalista. Intant irriżulta wkoll li s-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista, Rosette Tejk, ma kienet involuta xejn fin-negozjati ta' koalizzjoni bejn il-Partit Nazzjonalista u l-Partit Demokratiku. Qalet ukoll li Farrugia mhix tesserata tal-Partit Nazzjonalista wara li ġiet ċċekkjat l-istatut tal-Partit Nazzjonalista kien ikkonfermat li biex wieħed ikkontesta f'isem il-Partit Nazzjonalista irid ikun tesserat. B'investiment ta' 3 miljun euro u nofs iffinanzjat mill-kontribuzzjoni ambjentali mħalsa mit-turisti tlestiet l-aħħar biċċa ta' triq li ddur max-xatt ta' San Pawl il-Baħar Buġibba u l-Awra. Il-proġett li nbeda biss ftit tal-ġimgħat ilu tlesta fil-ħin minkejja diversi intoppi li nstabu fosthom li kellhom jinbidlu xi servizzi taħt it-triq. In-negozjanti u residenti tal-inħawi li kienu ilhom iż-żmien jilmentaw iqisu dan il-proġett bħala nifsa lihom hekk kif din it-triq kienet qed tagħti dera traskurata ta' dan il-lok turistiku. Is-sena li għaddiet kien hemm 142 attakk jew attentat ta' attakk terroristiku madwar l-Unjoni Ewropea kollha. 67 kienu rapportati fir-Renju Unit, 23 fi Franza, 17 fl-Italja, 10 fi Spanja, 6 tal-Greċja, 5 l-Ġermanja, 4 l-Belġu u attakk wieħed l-Olanda. Kien hemm 142 vittma li mietu f'attakki terroristiċi fl-Unjoni Ewropea u 379 illi weġġew. Id-direttur eżekuttiv tal-Europol, Rob Wainwright, spjega l-importanza tat-tixrid tal-informazzjoni bejn il-pajjiżi membri f'dawn iċ-ċirkunstanzi partikolari. Thousands of radicalized individuals crossing our borders, operating sometimes in clandestine ways, and it shows that we need to improve our ability as a collective community in Europe, across border, to respond to that very quickly and very securely. And that means intelligence is vital, not just at the national level, but on the international level, so that of course we can anticipate the movement and any terrorist activity behind it. David Casal, membru tal-Parlament Ewropew, iddikjara ma' Times of Malta li lest jikkontesta l-kariga ta' Segretarju Ġenerali. Kaza però mhux se jtellaq waħdu fit-tiġrija miegħu x'aktarx ikun hemm Pierre Portelli, id-direttur maniġerjali ta' The Malta Independent. Fl-aħħar snin Kaza kien wieħed mill-aktar politiċi fil-Partit Nazzjonalista li ħadmu fuq il-pjan tal-Kap Simon Busuttil li ssir ħsara kemm jista' jkun lil pajjiż barra minn Malta biex ikun imminat il-gvern.
għamela fuq ċittadinanza b'investiment l-impjant tal-gas dell-Imara u riċentament fuq il-kwistjoni tal-Panama, tant li sana l-erba stess mar fil-Parlament Ewropew biex jitkellem kontra Malta wara li xhur ilu kien qal ukoll li jistħi li hu Malti. Il-bord tal-ippjanar approva permess temporanju ta' sentejn għal sit gaġġeġ ta' tonn biex dawn jitneħħew min-nofsinhar ta' Kemuna. Is-sit il-ġdid huwa madwar 5 kilometri lil imixxat il-barra mis-sikka l-bajda. Din iċ-ċaqliqa dan l-operatur tal-fish farms ikun konformi mal-ftehim mill-ħuq mal-awtorità tal-ippjanar, ftehim li jinkludi tneħħija tal-istrutturi u t-tagħmir kollu mis-sit ta' Kemuna. Entużjażmu kbir dak li nutajna fost id-dilettanti tan-nar mill-aqda kazin Banda Sanfile f'Ħażebbuġ li kienu qed jagħmlu l-aħħar tħejjiet għall-wirja tan-nar tas-sibt li ġej. Din is-sena sorpriża hija struttura unika u kompletament kompjuterizzata ta' 13-il metru qoli b'60 metru wisa. Din parti minn ħarqa tan-nar mill-ikbar u mill-isbaħ. Għandek l-aspett ta' l-arti tal-pirotecnika tradizjonali, flimkien ma' l-arti digitali magħha li qed tissinkronizza kemm bħala safety u anke bħala viżwal biex jiġi jidher sabiħ. Wara li rajna dak l-aġġornament tal-aħbarijiet se nagħtu ħarsa għal dejn it-temp kif se jkun tul il-kumplament tal-ġurnata fejn illum. It-temp mistenni jkun xemxi l-ogħla temperatura isimgħu sew titla 35 grad Celsius illum. L-inqas qed inżel 20 ir-raġġi uve 9. Ir-riħ ħafif mill-punent ma jistru li jsir mill-punent il-biċ il-viżibilità tajba. Il-baħar ħafif li mbagħad ftit li xejn. Temperatura tal-baħar 23 grad Celsius qed naraw hemmhekk immaġni mill-isbaħ ta' jintuffieha. Dik il-bajja li fiftit tal-minuti oħra tintela bit-turisti. Avviż importanti għalkemm ovvjament qed naraw ix-xemx u ħafna baħar sabiħ, speċjalment daw kollha li għandkom id-dajes il-weekend ma tantx jidher li se jkun tajjeb minħabba li rrieħ mistenni jitla anke sa forzi 5 grigal matul il-ġurnata tal-Ħadd ġifieri dejjem moħħhom hemm. U għaraw naqra l-rapport tat-temp qabel ma toħorġu fuq il-baħar. Miegħi fl-istudio issa Brioni, nsellimlek Brioni, bonġu. Mulodwa tajba lilek, Stefan, kif ukoll it-telespettaturi kollha tawan illum erba ġurnali għallum il-ġimgħa 16 ta' Ġunju u se nibda propju bl-Orizzont bħala l-ewwel gazzetta tagħna fil-faċċata tagħha l-ewwel storja naraw kif il-Partit Nazzjonalista qiegħed jitlob dak li għalih kien diffiċli biex jingħata, jiġifieri qed jitlob informazzjoni dwar persuni li talbu għajnuna waqt il-votazzjoni u qed jippretendu din l-informazzjoni wara biss ġimgħa. Iżda meta dan l-istess talba kienet saret mill-Partit Laburista fl-2008, il-Partit Nazzjonalista dak iż-żmien kien qal li din tieħu żmien twil u kien biss wara 5 xhur li din it-talba intlaqat u dan jidher ukoll il-Partit Nazzjonalista għadu moħħal ma' riżultat tal-elezzjoni ġenerali li għaddiet minn flok ukoll beda. Jara x'hemm bżonn li jsir fil-Partit Nazzjonalista sabiex ikun hemm il-bidla li hemm bżonn ikun hemm ukoll oppożizzjoni aktar b'saħħitha fil-Parlament. L-iktar li spikka Brew naħseb dil-ġimgħa l-qasmiet interni li ħarġu fih dan il-Partit Nazzjonalista Tonio Fenek jgħid mod Marlin Farrugia tajt ieħor. Kien hemm minrid li Simon Busuttil jiqpa kap, Simon Busuttil għamilha ċara li mhux ħajqpa kap. Rajna l-intenzjoni ta' Beppe Fenek Adami jista' li forsi jista' jkunu li jmexxi il-Partit Nazzjonalista, ġifieri hemm ħafna. Hemm ħafna anke fil-fatt se ħanaraw ukoll aktar tard fil-ġurnali wkoll li hemm anke wkoll il-membru parlamentari Ewropew Teris Komadini Kakija wkoll li se jagħti kritika f'intervista wkoll kritikat ċerta deċiżjonijiet li kienħa Simon Busuttil bħala kap tal-Partit Nazzjonalista, ġifieri jidher li hemm ħafna taħwit ukoll li se jieħu żmien tiegħu ukoll biex jissolva. Lura l-gazzetta l-faċċata tal-Orizzont il-prezzijiet f'Malta 20% inqas mill-medja Ewropea l-inqas livell fl-indiċi tal-prezzijiet fil-gżejjer Maltin kien irreġistrat fil-kategorija tal-lukandi u r-restoranti u l-ogħla prezzijiet huma reġistrati fid-Danimarka u l-inqas ukoll fil-Bulgarija. Fir-raba paġna tal-Orizzont naraw kif din ukoll aktar kmieni din il-ġimgħa kien hemm id-dibattitu dwar l-istat ta' dritt f'Malta fil-Parlament Ewropew fejn waqtu il-Ministru Elena Dalli wkoll għamlet referenza tmiem fit-tariffi tar-roaming li hija waħda biss mill-kisbiet ta' Malta fit-tmun tal-Presidenza tal-Kunsill.
tal-Konsill Ewropew fil-fatt ukoll kien hemm regolamenti oħra wkoll li matul din il-Presidenza ġew fit-tmiemhom u ġew ukoll iffirmati u saru wkoll issa liġi. L-editorjal ukoll b'rabta ma' dan jagħmel referenza għall-mossa li saret mill-Ewroparlamentari tal-Partit Nazzjonalista fejn anka minkejja li r-riżultat kien wieħed ċar ta' 3 ta' Ġunju riżultat ċar li wera li l-poplu ma jrid in-negattività, ma jrid il-pożittività u jrid is-suċċess dawn fil-Parlament Ewropew rajnhom ukoll baqgħu bit-tattika negattiva jikkritikaw il-Malta. L-istess man bidel assolutament xejn. Il-bira fil-fatt fuq programm fuq net litteralment kollegamenti ma' Roberta Metzola li forsi anke din qed taspira biex issir kap. Tipprova tiġġustifika għal xiex tkellmu kontra Malta għal darbohra ġifir din ma rajniex l-ewwel darba brioni rajnija f'tal IIP meta fil-proġett tal-gas pruvaw mor qudiem il-Kummissjoni Ewropea għal daqstant xorta waħda l-Kummissjoni Ewropea ta' l-approvazzjoni tagħha li. U meta mbaġġewgħu Malta kienu fil-Parlament Malti wkoll darbohra. Attakkaw il-Kummissjoni Ewropea ġvija tattika li rajnija matul dawn l-erba' snin u minkejja li l-poplu wera biċ-ċar. Taħseb li teqbad dejja di tip ta' tattika? Nispera li le, għax issa, I mean, it's too much, pero biex wara dak il-riżultat bħal dak, għadek għaddej bija fil-Parlament Ewropew, naħseb niddubita wkoll kemm talmu minna ġifieri. U anka meta kellek it-topik ta' dan id-dibattitu kien wieħed rigward ir-rule of law l-istat ta' dritt u ma deċidew jiffukaw biss fuq Panama. Ma ffukawx fuq il-bidliet li għamel dan il-gvern sa' mill-bidu ta' il-leġislatura tiegħu fejn tidħol il-finanzjament tal-partiti, id-neħħija tal-preskrizzjoni tal-politiċi u anka il-whistleblower protection, ġifieri dawn kienu tliet bidliet li il-Partit Nazzjonalista kellu 25 sena biex idaħħalhom fis-seħħ minkejja anka li kien hemm ukoll rakkomandazzjonijiet minn istituzzjonijiet bħal Greco fejn jidħol il-finanzjament tal-partiti, il-Partit Nazzjonalista qatt m'għamel xejn dwar dan u mbagħad jiġi f'dan id-dibattitu fil-Parlament Ewropew ukoll u jikkritika dan il-mod li l-Partit Laburista. Għal punt tiegħek fil-fatt imma tagħmel sens il-ħaġa x'iex sar dan l-attakk Brioni. Ma kellhomx xi kritikaw, ġifier ma kienx hemm xi kritika kif tajt int mhux biss l-ekonomija. Ħafna jgħidu li l-gvern tela blajt għax l-ekonomija kienet b'saħħitha għax in-nies ħassew il-ġid li huwa minnu. Imma l-gvern għamel diversi riformi tul iż-żmien li qatt ma saru, li qatt ma xi ħadħolhom li jistgħu jsiru daw saru, l-unika tama kienet li jaqbdu ma' dan is-suġġett, esploitjaw b'kull mod dan is-suġġett ġabu kelliema tal- partit tagħhom fl-Ewropa ġifieri biex jitkellmu kontra Malta. Ibbażaw, dejjem ibbażaw l-argumenti tagħhom fuq allegazzjonijiet. Qatt ma kien hemm prova black on white iswed fuq l-abjad ta' dak li kienu qed jgħidu. Kienu dejjem allegazzjonijiet, ġifieri dawn minn allegazzjonijiet spiċċaw ħolqu dan id-dibattitu u anka irrefera wkoll għalija l-Prim Ministru stess fid-diskors tiegħu waqt dan id-dibattitu. Li l-Ewroparlamentari l-oħra wkoll anka dawk barranin użaw l-allegazzjonijiet li raw fuq blogs, li raw fuq social media u bażaw l-argumenti tagħhom fuq dan meta minn istituzzjoni daqshekk għolja fl-Ewropa u daqshekk importanti wkoll tistenna li ċerta argumenti jkunu iktar sostanzjati. Konsistenza kbira, m'għadniex nisimgħu dwar i-grant, spiċċat i-grant issa ġifieri smajna Simon Busuttil. Jekk minn xtejra żball kien qal anke li m'għadx saret irrelevanti dik li xu ġifieri u anke meta kien mistoqsi kemm il-darba mill-Prim Ministru meta hu kien jgħid li l-Prim Ministru dejjem sostna li jekk ikun hemm nitfa ta' verità f'dawk l-allegazzjonijiet u kien se jirreżenja. Meta kien mbagħad jistaqsi lil kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil jekk hu jagħmel l-istess jekk ma jkun hemm l-ebda verità f'dak li allega Simon Busuttil qatt ma wieġeb u dejjem ma tax tweġiba ta' dan. Fil-fatt laqbadna dan is-suġġett il-bieraħ fuq programm fuq net television kien hemm Pepe Azzopardi magħruf bħala kulħadd opinjonista li taqbel jew ma taqbilx miegħu għandu idejat rilevanti ħafna li tkellem dwar il-mod kif Simon Busuttil naqas milli komunika man-nies. Ġifieri kellu ċans 4 snin fl-oppożizzjoni iktar kumditarri dun ngħidu għax Joseph Muscat bħala Prim Ministru kien impenjat li għati direzzjoni l-pajis, ġifiri Simon Busuttil lanqas meta kien fl-oppożizzjoni ma kienx kapaċi jikkomunika. Ġifiri immaġina daw, kienu fil-gvern u Marlin Farrugia,
kif kienu se jizommu din il-komunikazzjoni u r-ritmu ekonomiku għaddej, ġifiri affarijiet taħsibhom żgħar imma n-nies irrealizzaw. Simon Busuttil kellu kemm irid ċans biex u flimkien mat-tim tiegħu jiltaqgħu man-nies jaraw x'iridu. U dak li jridu n-nies ukoll jipromovu anke fil-manifest tagħhom u jippreparaw ukoll manifest kif jixraq lill-elettorat. Mill-banda l-oħra l-Prim Ministru Joseph Muscat vera li kellu l-impenji tal-gvern, però kellu ukoll tim tajjeb li flimkien setgħu u kemm mat-tmexxija tal-gvern kif ukoll jiltaqgħu man-nies u dak li jixtiequ n-nies ukoll rajnieh fil-manifest rajna prioritajiet bħalma huma il-problema tal-housing li nafu kemm hija problema kbira għaw Malta u rajna kif bil-proposti se jiġu tekkil danka sabiex aktar persuni jsiru sidin ta' djarhom, rajna wkoll il-bżonn li aktar żgħażagħ ikomplu bl-edukazzjoni tagħhom, rajna l-proposta tnaqqis mill-income tax fil-masters u PhD u rajna proposti oħra li kollha żgur saru għandek ukoll tal-apprentistat tal-MCAS li ħafna żgħażagħ li jmorru l-MCAS jridu jagħmlu apprentistat li ma jitħallsux tagħha jew jitħallsu ftit żgħira wkoll kienu qajmu dan il-punt kemm il-darba u dan hu sabiħ. U dan jiġi wkoll mhux biss fl-qatt interni li kien ikollu il-Prim Ministru maż-żgħażagħ imma anke wkoll f'attivitajiet li anke kien ukoll organizza l-forum żgħażagħ Laburisti matul mhux biss matul il-kampanja elettorali imma kienu jsiru matul l-erba' snin sħaħ fejn dejjem ukoll iż-żgħażagħ jesprimu l-opinjoni tagħhom u l-istess barra li saret din maż-żgħażagħ wkoll saret ma' setturi differenti tas-soċjetà u dan hu dak li jagħmel differenti bejn il-Prim Ministru Joseph Muscat u l-Kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil. Nkomplu bil-ġurnali ngħaddi issa għan-Nazzjon. Fil-faċċetta tan-Nazzjon naraw ukoll ir-ritratt ta' pjanista 12-il sena li se jduq bħala mistieden speċjali fl-aħħar kunċert tal-Orkestra fil-Armonika ta' Malta għal dan l-istaġun u dan huwa pjanist Dimitri Ishkanov. U ta' min ukoll semmi li l-Orkestra fil-Armonika ta' Malta rajni qed tikber b'mod sostanzjali matul dawn l-erba snin fejn qabel kien ikollha ftit kunċerti, matul dawn l-erba snin tista' tgħid dejjem qed tkun impenjata kemm kunċerti f'pajjiżna ukoll kif ukoll anke kunċerti barra minn Malta fejn kien hemm diversi pajjiżi, diversi kunċerti u allura nawguraw ukoll li dan it-tfajjeġ kejken ta' 12-il sena li ukoll kien irrappreżenta lil Malta fir Eurovision Young Musicians. U storja oħra fin-Nazzjon titratta l-kawża kostituzzjonali li hemm għaddejja bħalissa rigward is-siġijiet ikompli smih tal-kawża li l-Partit Laburista qed jagħmel kontra l-Kummissjoni Elettorali, l-Avukat tal-Partit Laburista ma jrix Simon Busuttil jitlaq jixed il-bieraħ ukoll rajna li xhedet lid-Deputat Marlene Farrugia li wkoll ħareġ li ilha mill-1998 membru għall-Omura tal-Partit Nazzjonalista u fl-istess waqt ukoll kienet għamlet żmien membru tal-Partit Laburista. U issa wkoll qed tkompli toħroġ tista' tgħid il-konfużjoni ta' din il-koalizzjoni għaliex issa m'għadix tgħid li hija membru tal-Partit Demokratiku imma saret issa deputat tal-Partit Nazzjonalista u għalhekk tkompli wkoll il-konfużjoni. Film sabiħ. So popera. U min-Nazzjon ngħaddu Times of Malta fejn fil-faċċata naraw abandoned building in Buġibba scaring of tourists fil-fatt diversi diversi nies li għandhom ħwienet qed jgħidu li fejn kien hemm qabel restorant popolari tal-fast food issa li qiegħed abbandunat ukoll qiegħed ikkerraħ l-erja u t-turisti mhux qed jersqu hemm. Storja oħra fil-faċċata fireworks factory permit issued on eve of election Michael Falzon was the legal consultant. Fil-fatt dan l-artiklu jgħid li l-awtorità tal-IPNR tat permessa biex tiġi estiża wkoll fabrika tal-lob tan-nar fil-Gargur ġurnata qabel elezzjoni ġenerali. Nota minn dan l-artiklu forsi l-istatika tal- Partit Nazzjonalista baqgħet l-istess bluzu ta' Ivan Camilleri, Defni Caruana Galizia. Fil-fatt hemm artiklu. Ġifieri jidher li letteralment jew ir-rapport ta' Telfadu ma ħarritx jew naħseb
fih wisq paġni. Nasibina memx zon jirġaw jamlu rapport għat-telfa li ġdak li kidbu fil-rapport għat-telfa fl-2013 se jirġa jinkiteb din is-sena għaliex f'erba' snin ma nbidel assolutament xejn u kollox baqa l-istess. Kellek il-blogger Defni Caruana Galizja, il-negattività li kollha f'erba' snin baqgħu hemm u mhux tali baqgħu hemm tali naħseb pjuttost żdiedu intensifikaw ruhom ukoll li kultant turi wkoll li jisu hemm xi idea xi li il-Partit Nazzjonalista għandu dritt li jiggverna u ma jistax ikun fl-oppożizzjoni. Lura l-faċċata ta' Times of Malta ritratt Pink Makes Waves il-bieraħ kien hemm avveniment ta' Times of Malta l-Pink Fashion Show fejn b'mod pjuttost oriġinali wkoll li jonizla x-xemx il-modelli waslu minn jott fuq jetski sabiex imbagħad kellhom il-catwalk fuq il-baħar fl-Armir. Paġna 3 ta' Times of Malta record visitors to heritage Malta sites in 2016 fil-fatt jidher li s-sena li għaddiet kien hemm madwar 1.3 miljun viżitaturi fis-siti u mużewijiet tal-Heritage Malta b'wieħed mill-aktar popolari ikun dak tal-Forti Sant'Anġlu. Hija xi ħaġa sabiħ li tara ħadd ta' nies jirrikorru għal dawn is-siti storiċi, siti li wkoll rajna matul dawn l-erba' snin sar ħafna restawr fihom ħafna proġetti. U anka wkoll kellek l-open days li taw opportunità lil dawk li forsi mhix soltu li jmorru f'dawn il-miżewijiet, però permezz dawn l-open days ukoll setgħu ukoll jirrikorru. U fl-aħħar paġna ta' Times of Malta naraw ir-ritratt tax-xark li inqabad il-bieraħ wara nofsinhar fiċ-ċirkewa fejn kellek ukoll diversi pulizija uffiċjali tal-armata u tal-protezzjoni ċivili sabiex jippruvaw jassistu lil dan ix-xark. Ngħaddi għall-Independent fejn naraw Speaker Angelo Farrugia still in the dark on whether he will keep his post. U qed jissemma wkoll li f'każ li ma jibqax l-Speaker Angelo Farrugia u Edward Zammit Lewis ma jitlax bħala deputat ikunu li jieħu postu. Intervista interessanti li saret mill-Indept by the Malta Independent Online Editor Stephen Kalleja ma l-Europarlamentari Komodini Kakija toħroġ ukoll diversi punti li nuqqas taqbil li kien hemm ukoll fiħdan il-Partit Nazzjonalista. Fil-fatt issemmi diversi punti, però fost l-oħrajn issemmi PN campaign catered for the masses forgot the individual il-punt ukoll li semmejna aktar kmieni fejn il-Partit Nazzjonalista tant kien ifukat fuq l-ixu ta' korruzzjoni bbażata fuq allegazzjonijiet imma mbagħad nesa' jiffoka fuq l-affarijiet li jiffoka fuqhom il-Partit Laburista huma l-iktar affarijiet li jmissu l-ħajja ta' kuljum tan-nies. Fl-istess waqt ukoll tikkritika Teris Komodini Kakija tikkritika deċiżjoni li ħa Simon Busuttil meta appunta bħala Shadow Ministers membri parlamentari Ewropej. U din tgħid it was a wrong decision minħabba wkoll li dawn ma kellhomx siġġu fil-Parlament Malti. Allura ma setgħux ukoll jagħtu l-opinjoni tagħhom fejn jitlu dibattiti li jkunu tsiru fil-Parlament Malti. Apparti minn hekk qalet ukoll li kienet deċiżjoni ħażina għaliex fil-waqt li għaddejja biex xogħol tagħha bħala membru parlamentari Ewropej trid tipprova tilħaq imbagħad ma' dak li jkun qed jiġri f'Malta. Ritratt sabiħ fl-Independent naraw diversi turisti fuq il-paddleboard fil-bajja ta' jintu fiħa issa wkoll jibda jiżdied in-nies li jmorru l-baħar il-rajn qed tilna inti wkoll it-temperatura kemm se titla' llum u żgur li ħafna nies ser imorru l-baħar. Fl-aħħar faċċata tal-Independent ritratt sabiħ ieħor ukoll il-mużajk li hemm quddiem tapinu fil-waqt li niżla x-xemx ukoll jidher effett sabiħ. Brioni, nirringrazzjak, ovvjament nawguralek tmiem il-ġimgħa mill-isbaħ. Ħammorru għar-riklami magħna fl-istudio se jingħaqad issa persuna li taħdem mill-qrib ma' persuni anke bil-vizzju ta' droga, Anthony Gatt li huwa koordinatur fis-servizzi ta' droga. Miegħu se nanalizzaw dan ir-rapport naraw Malta meta kkumparata ma' pajjiżi oħra fejn insabu f'dan is-settur. Forsi nitkellmu anke dwar xi riformi li jista' jkollna iktar tard tul is-snin u x-xhur li ġejjin. Ħamorru għar-riklami wara nibdew eżatt bid-diskussjoni.
l-istess. Saqqu matrimonjali iktar lussus, aktar komdu, ta' kwalità aktar superjuri minn qatt qabel. Mudell duo klima oli 20 cm. Latex naturali bil-latex toppers fuq iż-żewġ naħat. Prezz minn 600 euro issa għal prezz fenomenali ta' 499 euro biss. Ċempel issa fuq 21-347-122 jew 3 għal Malta, 21-561-742 għal Għawdex. OSS, Zward Street, il-Marsa. Thomas, Thomas, wake up, Thomas! Wake up, Thomas! Selen! Open Weekend għand pensare kaza fejn tifranka bil-kbir. Is-sibt 17 u l-ħadd 18 ta' Ġunju fi showroom ta' Rustika il-Marsa ħdejn il-Go Mobile. Żomm rikordju tal-akbar rebħa storika mirbuħa mill-Partit Laburista. Set ta' 3 DVDs ta' rikordju li jinkludi fihom l-aħħar mass meeting mill-kampanja elettorali li sar f'Ħalfar, il-ġurament ta' Dr. Joseph Muscat bħala Prim Ministru, il-mixja fit-toroq tal-Belt Valletta u d-daħla f'Kastilja, kif ukoll il-mass meeting ta' rebħa storika fuq il-fosos tal-Furjana. Dan kollu għal prezz ta' 25 euro biss li jinxtraw mill-kumpless ta' wan il-Marsa. Għal aktar informazzjoni, ċempel fuq 2568-2568. L-ewwel 100 persuna li jixtri dan is-sett ta' rekordju se jingħata CD pack extra komplimentari. M'għandekx ħin u trid tevita traffiku? Għamel ix-xirja online fuq sparklimage.com.mt u nieħdu ħsieb li waslulek l-ordni sa wara l-bib. Il-prezzijiet ta' Sparklimage għalik minn fejn trid u fi x'ħin trid. Prezzijiet tajbin u offerti kuljum fuq saqijiet minn Silvia Bazar. Jarmulek ukoll is-saqq u l-antik. Ċempel 21-666-488. Għalfejn Fair Deal Furniture. Amara ta' kwalità bi prezzijiet tajbin. Namlu deliveries immedjatament. Aktar minn 50 mudell ta' sufani f'materjali differenti. Aktar minn 25 kamra ta' sodda minn fejn tażel. Ċejjen taljani ta' kwalità tajba b'5 snin garanzija. Kmamar ta' sodda ta' tfal made to measure. Kmamar ta' sodda maħduma lokalment, b'materjal solid differenti. After sales service guaranteed. U issa l-ċejjen kollha għand Fair Deal Furniture qed jinbiegħu nofs prezz. Studio armatu kun nar ta' ġimgħa għall-ħin tal-ħamsa u nofs ti tkun qisha d-darċ kejkra tiegħi li fiha nilqa' il-bistiedna li se jkolli fil-programm tal-lum. Inħeġġeġ tilkom biex illejla tirrelassaw magħna u tingħaqdu fil-ħamsa u nofs ta' filgħaxija għall-programm In the House. Fadna qabel ir-riklami se nkunu qed nanalizzaw ir-rapport li joħroġ ta' kull sena li jagħti overview nistgħu ngħidu hekk tal-abbuż mid-droga f'kull pajjiż Ewropew. Malta mhux eskluża ovvjament dan ir-rapport jiffoka fuq is-sena 2015 u sab diversi punti interessanti fost l-oħrajn li droga kannabis hija l-iktar droga użata hawnhekk f'pajjiżna. Mejn fl-istudio issa naqgħod il-psikologu Anthony Gatt li huwa wkoll koordinatur ta' servizzi ta' droga fil-ħdan il-Caritas. L-ewlet bonġu nirringrazzjak. Grazzi lilek Stefan tal-istadina. Il-qajt din l-istadina. Il-problema ta' droga f'Malta hija kbira daqskemm naħsbew forsi il-midja tkabbara. Ara, jien naħseb ovvjament dejjem ngħidu, ġifieri kull persuna li huwa vittma tal-abbuż jew dipendenza fuq id-droga hija traġedja fi anfisha. Jiġifieri aħna il-Caritas ilha taħdem tal-qasam il fuq minn 30 sena u niltaqgħu ma' traġedja umana kuljum. Jiġifieri qabel inħarsu lejn in-numri, inħarsu lejn il-persuna. Però ovvjament jekk inħarsu lejn in-numri anke minn dar rapport li ħareġ
mill-IMCCDA li timmonitorja s-sitwazzjoni ta' droga fl-Ewropa. Ġifieri jekk ħares li averages Malta f'ħafna mid-drogi hija inqas mill-average Ewropew. Fl-alkohol forsi fejn it-topjaw l-istatistika, ġifieri però jekk inti ħatqabbel. Qed ngħidu l-alkohol li ma jiġgeb ġifieri żgħażagħ jew. Fil-fatt l-alkohol fiż-żgħar speċjalment huwa ta' inkwiet, ġifieri mill-aħħar studju wkoll tal-ESPA ta' 2015. Wera li xorta qed nittoppjaw il-lista f'dik li huma 15 to 16 year olds. Ġifieri issa ovvjament aħna qed nitkellmu fuq droga, ġifieri l-alkohol u s-sigaretti wkoll huma droga, hija droga legali. Però fl-età żgħira, meta inti titfa' sustanza f'moħħ ta' adolescent, f'moħħ li għadu qed jiżviluppa, il-perikli fuq is-saħħa u fuq il-kapaċità mentali tal-persuna u l-iżvilupp tal-moħħ huma iktar inkwetanti. Jiġifieri hemm fejn aħna iktar concerned, hemm fejn aħna inqas concerned. Fl-aħħar snin it-trends li rajna anke f'Malta hija li naqsu n-nies li jużaw l-eroina u żidu n-nies li jużaw il-kokaina. Jiġifieri fil-fatt anke meta tħares li n-nies li jfittxu l-għajnuna minnaħa tal-Karitas pereżempju 10 snin ilu kien hemm 80% jiġu maħabba l-eroina, llum jiġu 50% tal-nies li naraw maħabba l-eroina. F'kemm żmien dan qed ngħidu? F'10 snin, però fil-kokaina żiedet pereżempju 30% tan-nies li jiġu għajnuna jiġu għal-kokaina. Mbagħad il-kannabis. Jista' jkun li wassal għal din it-trend forsi prezz irħas fis-suq tal-kokaina? It-trends tas-soċjetà fejn tiżviluppa forsi dak iż-żvog, dak il-pjaċir, dak il-pjaċir isu sfrenat. Anka l-availability tas-sustanza, ġifieri il-prezz tas-sustanza, ġifieri kun hemm fatturi varji. Fi 2015 ukoll rajna l-ewwel trend il-possibilità li ħaterġa' tolli rasa l-eroina. Ġifieri anka dak ir-rapport tal-li referejt għalih, pereżempju kien hemm mietu 12-il persuna b'overdose tal-eroina. Fej snin ta' qabel kien qed ikun pjuttost ħafna inqas. Again, kull mewta hija traċedja. Jiġifieri però jista' jkun hemm sinjali anka minħabba s-suq ta' droga internazzjonali li jista' jkun ukoll li tfetċ iktar l-eroina. Ovvjament, meta nħarsu lej droga fl-aħħar mill-aħħar, tajjeb ngħidu li l-iktar problemi ta' saħħa jiġu mis-sigaretti u jiġu mill-alkohol. Ġifieri fl-aħħar droga. Ovvjament l-abbuż huwa. Ovvjament huma sustanzi li huma available. Malta tmut ftit iktar minn persuna kuljum minħabba mart relatat mat-tipib. U jiġu persuna kull tlett ijiem minħabba mart marbut mal-alkohol. Ġifieri tajjeb li isna npoġġu l-karti fuq il-mejda u ngħidu x'inhi l-istampa. Jibgħu fuq id-droga, dan ir-rapport jindika b'mod ċar li droga f'Malta hija fost l-inqas kwalità madwar l-Ewropa. Dan kif jiġi studjat u x'taħseb li qed iwassal għal dan? Ġifieri meta droga tidħol f'Malta tikollha aktar impurità magħha jew meta tiġi minn barra minn Malta? Ovvjament il-pulizija taqbad, id-droga, ovvjament hemm ħafna varjetà ġili taqbad ħafna, ġili taqbad ftit. Ovvjament dawk ikun qed jiġu studjati, anke meta ovvjament pereżempju xi ħadd jitressaq possess ta' droga jew ovvjament dawk is-samples jiġu analizzati. Ovvjament naħseb Malta kif qed ngħidu, ġifieri issa speċi ta' hemm pajjiżi oħra fejn ċertu drogi iktar popolari, iktar aċċettata. Jiġifieri Malta għadna nippruvaw nirrestrinġu kemm nistgħu. Jiġifieri hemm diffiċli biex tikkontrolla mal-introduzzjoni ta' drogi ġodda li forsi bil-liġi preżenti ma tkunx tista' tressaq persuna li tkun traffikat dik it-tip ta' droga f'Malta stess. Fil-fatt dall-aħħar ukoll rajna l-użu ta' droga sintetika. Hemm 600 kimika li tista' tintuża biex tikkrea din id-droga. Hija droga perikoluża ħafna, qisha tqabbel l-effetti tal-kannabis imma hija
jina u l-ħarib għan t-kelma psikiatra għalli tista tkun sami tej darbi iktar b'saħħitha. Di droga. Din droga sintetika u għet naraw iktar nis daħlin ġol l-isptar Monte Carmeli minħabba li di droga u koll tista tfaqqa f'mart mentali serju ħafna. Jiġifieri dik hija trend reċenti bħala statistika u numri qatt ma tantx għandna. Però ovvjament il-problema tagħha hija li ċċib ħafna ukoll mhux bien forsi nqabad. Ovvjament fil-fatt qed jaħdmu fuq liġijiet biex jippruvaw jirrestrinġu l-użu ta' din id-droga. Da' rapport indika wkoll li meta mqabbel ma' snin oħra l-droga maqbuda kważi kienet id-doppju ta' fuq snin oħra, ġifieri taħsbu li hawn iktar droga fis-suq jew forsi intensifikat il-ħidma tal-pulizija jista' jkun diversi. Jista' jkun ftit mit-tnejn u forsi ovvjament kieku jitkellmu l-pulizija jkunu ftit iktar jwiġbu ftit iktar aħjar minni, ġifieri però huwa żgur li hemm popularization ta' droga, ġifieri il-kannabis, speċjalment il-kokaina, fil-fatt qed naraw di trend tas-soċjetà, ġifieri fil-fatt hemm parti mis-soċjetà li qed timbotta biex tiġi legalizzata per eżempju il-kannabis, għax tgħidu smart juża kulħadd, hija very available, mhux aħjar per eżempju daħħal il-flus minna milli tħallha fil-black market. Staqt nitkellmu dwar dan is-suġġett smajna anke qabel l-elezzjoni ġenerali, ġifieri kull iż-żewġ partiti jixtiequ diskussjoni firxa, ġifieri hemm rebda deċiżjonijiet, diskussjoni anke mal-stakeholders kollha, speċjalment anke ma' nies bħalkom li taħdmu direttament ma' dawn in-nies. X'taħseb dwar dan inti li jkun hemm xi tip ta' struttura, xi tip ta' regolarizzazzjoni li forsi anke tagħmel il-ħaxixa illegali f'ċertu każijiet eżempju? Ara Stefan, jien naħseb nista' ngħidlek iżgħu biċċim quddiem li meta nevalwaw l-vantaġġi u l-iżvantaġġi tal-dawn il-liġijiet u naraw anke x'ġara pajjiżi barra minn Malta. Ġifieri nista' ngħidlek biċċa ma' quddiem li aħna l-Karitas tħoss li ħasir iktar ħsara mill-liġijiet għas-soċjetà jekk tiġi legalizzata droga għall-użu rekreattiv, speċjalment il-kannabis, ġifieri ovvjament jekk hemm estratti tal-kannabis li jistgħu jintużaw medikament u jistgħu iwaslu għal iktar titjib fil-ħajja tal-bniedem b'mod mediku bħal-każi ta' multiple sclerosis, cancers, fejn isiru l-istudju dawk nissapportjaw l-użu tal-estratti mill-kannabis għall-użu mediku. Però b'mod rikreattiv li l-kannabis issir bħal alkohol jew bħal droga, konvinti li għas-soċjetà ħajkun hemm iktar ħsara mill-li ġiet. U finalment nistgħu kif irreferejt anke l-ewwel, jekk inħarsu lej sigaretti u l-alkohol, huma l-iktar żewġ sustanzi li jagħmlu ħsara. Meta għandek sustanza li hija available, in-nies ħatuża iktar. Għax ovvjament hemm l-effett li jista' jkun pjaċevoli għall-bniedem. Jekk ikunu realistiċi, id-droga llum anke ma kienx hemm għalfejn jgħidilna dan ir-rapport li l-purità tad-droga hija baxxa ħafna hawnhekk f'Malta. Il-ħaġa perikoluża magħha li jista' jkun hemm sustanzi oħra, sustanzi ulterjuri oħra li jġibu sitwazzjoni ferm iktar gravi milli dak l-użu ta' droga. Jekk ikolna dan il-framework li qed jirregolarizza skużawni dan it-tip. Mhux aħjar tas-soċjetà. Ovvjament kollox għandu vantaġġi u żvantaġġi, però inti tara li the better good. Ovvjament naħseb l-argument li qed isir mhux ir-regolizzazzjoni tad-drogi kollha. Pall-eroina, l-kokaina, għax wieħed hemm minn jargumenta isma' milhom kollha legali, ħalli inti suq ta' tkisser il-black market kollu u anti tista' tikkontrolla x'qed jkun smgħu in-nies. Jiġifieri ovvjament però naħseb ħadd wieħed jitkellem fuq dik id-deċiżjoni. Meta għandek sustanza li hija tajba li hija addiktiv, li hija available, in-nies ħadd mur għaliha. Issa iva kif qed tgħid inti huwa minnu. Però mbagħad trid tiżen bej li min qed juża sustanza li iktar pura, iktar nadifa, għal kemm ikollok kwantità ta' nies fis-soċjetà li qed jużawha dik id-droga. Jiġifieri meta tiżinhom daw qed naraw li l-miżin ħajinqaleb ħafna.
Ġif taħseb ħat wassalik għal-iktar abbus, inti ġikur minn irid tibgħi fil-ħaxix għallum xorta jpejpa? Fil-fatt ħajkollok aħna naraw, ovvjament, m'aħniex profeti, ma jekk naraw anke minn pajjiżi barra ikun hemm iktar użu. Fil-fatt il-15 to 16 year olds ikkumparati mal-pajjiżi Ewropej. Il-pejpu inqas 15 to 16 year olds minn pajjiżi Ewropej, ġifier fil-waqt li l-alkohol nittopjaw il-charts. Fil-ħaxixa aħna qiswet naraw 13% tal-adolosċenti li jkunu pruvawha, 13 minn kull 100 li jkunu b'xi mod pruvawha, li rajna żiedu n-nisa wkoll, jiġifieri ġew il-boys u girl ġew indaqs. L-argument tiegħek hu li jekk din ħad tkun iktar easily available, iktar se jżdied il-konsum. Ħaj żdied iktar konsum, jekk huwa l-alkohol, l-alkohol suppost huwa ristrett sa 17-il sena, inti xorta waħda li 15-16-il sena żdied ħafna. Ġifieri għalkemm illegali, l-argument tiegħi għalkemm illegali xorta waħda l-abbuż ma tistax twaffqu. Eħe, jiġifieri kemm ħadd illimitah? Jekk naraw pereżempju senti ilu sar ġiet introdotta liġi li partijiet minnhom aħna favur ħafna, speċjalment dik li tisforza li bniedem imur għallajnuna flok tibatu l-ħabs, jiġifieri hemmhekk rajna żvilupp pożittiv ħafna għax naħseb irridu iktar nħarsu lejn dik il-liġi kif nistgħu decriminalization nagħmlu iktar fair u ġusta ma' min u dipendenti milli niftuha. Però fil-verità peress li first time offense inti tieħu twissija jew multa, l-għadol aħna l-Karitas ra tinqas adolosċenti jiġu għallajnuna pereżempju mill-kannabis. Għax qabel ovvjament kont teħel tinqabad. Isek illum ħad tiġi fitra bil-mal-qorti jekk terġa' tuża t-tieni darba. Ok, hemm ċertu bilanċ. Però il-ħaġa taħseb. Numru jiġifieri fil-lat ta' adolosċenti li qabel kienu jinqabdu, ovvjament kienu jiġdarhom għall-ħajt imorru għall-għajnuna. Issa jista' jkun ma jfissirx li għax adolosċent pejjeb joint ifisser li għandu problema ta' addiction, jista' jkun ġast fażi ta' sperimentazzjoni. Però dik kienet it-tina ċans nintervjenu naraw x'inhu għaddej. Ovvjament dik il-liġi għenet biex id-droga kannabis issir iktar popolari. Jiġifieri u l-adolosċenti li tihom il-ħaxixa meta l-moħħet jiżviluppa hija xi ħaġa perikoluża ħafna. Jiġifieri meta inti tagħmel limits u tirrestrinġi ħajkollok inqas użu. Hemm l-element ta' thrill seeking, għax ħafna hemm min jgħidilni minti jekk tkun xi ħaġa legali iktar tieħu gost tagħmilha u vera 100%. Jo anke l-moħħ nafu li żid ċertu dopamina kemm ikin slituna ċertu eċċitament u pjaċir. Però ovvjament jekk il-kannabis tiġi legali, dak it-thrill seeking ħajaqleb fuq il-cocaine. Issa jekk tuża l-kokaina l-ewwel darba tieħu rax qawwi u vera tieħu gost. Jekk tgħid il-ħaxixa adolosċent l-ewwel darba ħaj remetti ħa tagħmlu ħażin. Jiġifieri meta tibda alla konsultazzjoni wiesa dwar is-suġġett. Naħseb id-dibattitu huwa ħelti, aħna ma nibżawx mid-dibattitu, jiġifieri tajjeb li nkunu oġġettivi u razzjonali. U fl-aħħar maħar nevalwaw xinu l-iktar taġi tal-pajis. L-aħħar appell tiegħek forsi dalħin ma nċeraw nażgħażagħ lill-ġenituri speċjalment biex jagħtu anke direzzjoni li tfal tagħhom fi żmien kritiku tit-tajt żgħażiju. Il-ġenituri huma importanti ħafna l-adolosċenti. L-adolosċenti mir-riċerka ġieli gergru għax il-ġenituri kunu bin-nervi u ma jsibuhomx biżejjed. Jiġifieri naħseb l-appell huwa kunu hemm għat-tfal tagħkom, ħobbuhom u żommu disċiplina bilanċjata. Ningrazzja lilek, ent neħa morru mill-ewwel għar-riklami pa hemmhekk se nitkellmu dwar suġġett importanti nistgħu ngħidu hekk il-baħar li ħafna minna ikollna kuntatt miegħu speċjalment f'dawn it-temperaturi sħan li qed jagħmlu, iżda magħna se jkollna żewġ bioloġisti li se jitkellmu magħna dwar speċi perikolużi bħal huwa ħut u anke ebram li jista' ikollna kuntatt miegħu, ovvjament għal daqstant kif jgħid l-Ingliż prevention is better than cure, se nkunu qed naraw u nitkellmu dwar dan is-suġġett iżda wara r-riklami. OSS saqqu matrimonjali iktar lussus, aktar komdu, ta' kwalità aktar superjuri minn qatt qabel. Mudell duo klima oli 20 cm, latex naturali bil-latex toppers fuq iż-żewġ naħat. Prezz minn 600 euro issa għal prezz fenomenali ta' 499 euro biss. U tinsiex, raqda tajba mhux kapriċċ, imma neċessità parola di nonno Tommaso.
Ouch. Bye. Are you sleepy, need a bed? Perfect comfort straight ahead. OSS, comfort at its best. On Saturday, the 24th of June, the Malta Philharmonic Orchestra will be celebrating the end of a successful season with a Roman-themed gala concert at the Mediterranean Conference Centre. Conducted by Brian Schembri and presenting 12-year-old piano prodigy Dmitri Ishkunov as soloist, the concert will showcase pieces by Berlioz, Kavaleski, Khachaturian and Respighi. Book your tickets now from showshappening.com. Mandek xejn u trid tevita traffiku? Għamel ix-xirja online fuq sparkylimage.com.mt u nieħdu ħsieb li waslulek l-ordni sa wara l-bib. Il-prezzijiet ta' Sparky Limage għalik minn fejn trid u fi x'ħin trid. Għalfejn Ferdil Furniture. Amara ta' kwalità bi prezzijiet tajbin. Namlu deliveries immedjatament. Aktar minn 50 mudell ta' sufani f'materjali differenti. Aktar minn 25 kamra ta' sodda minn fejn tażel. Ċejjen Taljani ta' kwalità tajba b'5 snin garanzija. Kmamar ta' sodda ta' tfal made to measure. Kmamar ta' sodda maħduma lokalment, b'materjal solid differenti. After sales service guaranteed. U issa l-ċejjen kollha għand Ferdil Furniture qed jinbiegħu nofs prezz. Ma darri xie ġanika, skutta kissa kulli għanna. Iġriġi ta' Silvia Bazar. Ġew, ġew. Wasalna sinjura. Idħol, idħol. Grazie, prosi. Għawa s-iksalvi. Thank you. Laqna nżan zgusta. Uwili. Mela leħanini. Tada. Issa s-sanam, Uwili. Ċempelle ta' Silvia Bazar u ġibinna sa' ujo. Loġo għom da' sekk. Zom rikordju tal-akbar rebħa storika mirbuħa mill-Partit Laburista. Set ta' 3 DVDs ta' rikordju li jinkludi fihom l-aħħar mass meeting bil-kampanja elettorali li sar fħalfar, il-ġurament ta' Dr. Joseph Muscat bħala Prim Ministru, il-mixja fit-toroq tal-Belt Valletta u d-daħla f'Kastilja, kif ukoll il-mass meeting ta' rebħa storika fuq il-fosos tal-Furjana. Dan kollu għal prezz ta' 25 euro biss li jinxraw mill-kumpless ta' 1 il-Marsa. Għal aktar informazzjoni, ċempel fuq 2568-2568. L-ewwel mit persuna li jixtri dan is-sett ta' rikordju ser jingħata CD pack extra komplimentari. Popcorn, il-programm li daħalna fid-dinja straordinarja taċ-ċinema, kompli għaddej f'dawn ix-xhur u għal dastant aħna nistidnukom biex tkomplu żommu l-appuntament ta'kom magħna. Popcorn jixxandar illum fil-25 ta' wara nofsinhar fuq 1. Nilqakom l-ura fl-studio se nkunu qed nitkellmu dwar l-ispeċi li jistgħu jkunu perikolużi fl-ibħra territorjali tagħna. Magħna fl-istudio ngħad Dr. Noel Vella li huwa bioloġiku u xjentist, nistgħu ngħidu hekk fiħdan il-Conservation Biology Research Group, kif ukoll Sandra Aġus Dermanin li dalwaqt nistgħu ngħidu hekk se tkun qed tilħaq it-target li ilek taħdem għalih Sandra billi tilħaq ukoll f'dan id-dottorat. Ħanibda qabel nitrattaw ħutu speċi oħra. Il-bieraħ fuq fhom kulħadd kienet ix-xark, it-treċer xark li daħal iċ-ċirkewwa. Dan huwa normali li jiġri xi ħaġa bħal dan li jidħol. Normali ma nistgħux ngħidu li normali, ġifieri li kull hemm ħut li sharks mod speċjali li jiġu stranded maċċat. Biss bħala shark huwa jinqabad jiġifieri. Infatti jekk nistgħu naraw anke filmat ta' dan ix-xark, littella xark kbir iridu ngħidu naħseb fuq 4 metri dak ix-xark u xi. Eżatt, hekk huwa dak huwa madwar 4 metri. Prattikament li ġara dan ix-xark miet jiġifieri u
mal-kurrenti resa viċin il-kosta. Pero u der ħaj ċirka, u xek għal-bidu, ġifir ma daħax. Ma jistaj kun ma kienx b'saħtu ġifir, jissa għem diversi raġuni tal-fejt jista tkun ġrat, mux ħan għot nispekula għawne, għax mek ma sarriċ autopsija fuq, ovvijament, un istax kollna rizultati, imma. Ġifista ħaj kun jisir xie tip ta' studio biex. Eżat, jisir tip ta' studio biex nkunu nafu iktar dwaru. Normalment kemm ikun il-barrek xark bħallak? Dawn huma sharks li jgħixu l-barra mill-kosta ġifieri huwa tip ta' sharks li ngħidulhom pelagic li jgħixu fi bħra miftuħin. Mhu allura mhux daqshekk komuni għan-nies. L-ebda shark prattikament huwa komuni ħafna li għalkemm ngħidu li għandna ħafna sharks eċetera dawn ħafna drabi huma l-barra mill-kosta jgħixu fi bħra fondi. Ħafna minnhom jgħixu mal-qiegħ ġifier qed nitkellmu 800 metru fond, 600 metru fond. Li għannis dawn, mumiex xi ħaġa komuni li ħadd taħmu kbira m'għandux għalfej inkwita nies. Lela, anqas xejn. Plus li laqas Facebook tibda tara. Plus li laqas hija ħuta li tista' tattakka lin-nies mhijiex ħuta perikoluża, I mean. Da jkoll ħut ieħor prattikament id-dieta tiegħu. U ħafna sharks id-dieta tagħhom hija jekk ta' ġifieri ħut ieħor qed nitkellmu ħut żgħir, ħafna drabi annimali żgħar bħal granċijiet, molluski, ġifieri mhijiex id-dieta tagħhom mhijiex ibbażata fuq annimali kbar. Sandra, li l-in mis-sharks, nafu li ħafna nis bħalissa imorru jew mhux l-ewwel darba li jkun hemm xi casualities fejn xi persuna tintlaqat minn xi tip ta' ħuta velenuża ġifieri anke jekk ma tkunx qed tista' talja, sempliċement tista' tolqot xi ħuta jeżisti dan il-ħut f'Malti ma jew forsi qed naraw stampa naqra. Jeżisti ħut hekk. Fosthom l-iktar komuni huma l-iskorfon u t-traċni. L-iskorfna normalment issiba f'postijiet fejjem il-blat, moħbija. Ma tantx hemm ċans li din ħad tolqota jew ħad attakkak mhux normali, fim tilwaħdi weħda tkun jew iktar forsi meta wieħed jista' talija joqgħod attent minħabba li din għandha x-xewk fuq rasa u fuq dara. Fattemek qed naraw ħaddiela anke wkoll tista' x-xewka ta' wara u x'hekk. Li għandha l-ħaddiela tista' tagħti xokk. Però mhux perikolus tipo li wieħed għandu jibsa ħafna. Ovvjament iweġġak ix-xokk, però mhux li jipperikola lek ħajtek. Li kont qed insemmi fuq il-ħut hemm anki traċni pereżempju. Dawk iktar hemm ċans li wieħed jista' li wieħed jista'. Fatta hawnhekk se nkun qed naraw issa dik l-iskorfna biex anke nuru n-nies kif tkun qed nistgħu naraw dan il-filmat. Għażir skorfna tkun ħuta ġol-qiegħ Sandra u xejn. Ġol-qiegħ jew inkella tħobb tistaħba bejn il-blat. Għax hi jekk tagħmel kamuflaġġ biex ma tidirx tistaħba. U l-istess it-traċna però siba fir-ramel mbagħad. Di tħobb tistaħba taħt ir-ramel li għandha tliet ċewkiet fuq dara. Allura wieħed irid joqgħod attent speċjalment ikun miexi fir-ramel li wieħed jista' jirfes fuqha. Għax di ssib anki fil-baxx, mhux jiġifieri fil-fond biss. Normalment isiba fil-baxx, anki żgħar, ħut żgħar traċni żgħar li tista' ssibhom sanki metru fil-fond, jiġifieri qed ngħidu ġiex metri, ġieli nqabdu. U ovvjament wieħed irid joqgħod attent, speċjalment ikollu tfal li jkun jeżel fir-ramel. So, meta ikun hemm dat tip ta' kuntatt jekk persuna lanqas jekk forsi tolqot u ma tafx ma xiex laqtet dat tip ta' ħut, x'inhu l-ewwel ħaġa li għandha tagħmel? Normalment jekk qed nitkellmu fuq skorfon u fuq traċni, ilma jaħraq. Il-post fejn wieħed ikun nigges ipoġġi l-ma jaħraq. Ovvjament iżomm għal ftit minuti, però jien dejjem nirrikmanda lilli jara xi tabib, ġifieri mhux qed nitkellmu fuq xi ħaġa kif qed ngħidu periklu tal-ħajja, però taf ovvjament ikun hemm ċertu uġieħ u importanti li dejjem wisik medical advice. Jekk neqgħu fuq it-tema tal-ħut qabel ma naraw il-jellyfish, f'Malta, speċjalment f'dan l-aħħar xhur daħal diversi numru ta' ħut ta' tipi tropikali. Meta persuni jiġu f'kuntatt ma' dawn, naf li intom anke tistudjaw speċifikament fuq dan it-tip ta' ħut. X'għandhom jagħmlu? Le, kif qed inti aħna nistudjaw fuq dan it-tip ta' ħut fil-fatt ir-research group tagħna li huwa mmexxi minn Dr. Adriana Vella ilha madwar 20 sena taħdem fil-qasam tar-riċerka tal-baħar. U prattikament dan l-aħħar snin bdejna ninnutaw żieda fl-ammont ta' ħut li ġej minn ibħra barranin, ġifieri bħala grupp ta' riċerka sibna diversi speċi ta' ħut li ġew minn mhumiex tal-Mediterran, ġifieri qed ngħidu ġew mill-Atlantiku jew mill-Indo-Pacific. Fosthom hemm ħut li bħal toadfish li hija mill-grupp tal-pufferfish u dawn għandhom pereżempju veljeni fil-ġilda tagħhom, ġifieri jekk dawn jiġu kkunsmati,
Ovvjament, u t-tika l-ġilda tista tamillek sar fil-fat, kien hemm anke casualties f'pajjiżi oħra Mediterrani. Ukoll kien hemm il-kelmu fuq riski żgħar Malta rari. Hija rari tinqabad biss ġieli jinqabdu u għamilna rapporti u kien hemm rapporti li nqabdu uħut minnhom daw, jiġifieri ovvjament kemm is-sajjiet Malti u anke minn kun anke hobby fisherman tajjeb li jkun jaf bihom. Reċentament ukoll kien hemm il-lionfish, din il-lionfish bdiet tinfirex fil-Mediterran ftit snin ilu, ġiet rikordi anke fl-Ibra Maltin, fil-Ibra Taljani, l-Italja għadha tinqabad ukoll. Kien hemm iktar minn rapport wieħed tagħha ġifieri. U din għandha ġejja mill-istess familja tal-iskorfon li għadha kif semmi Sandra. U prattikament din il-valenu tagħha jinsab ġo xewk, jiġifieri bħall-iskorfon l-oħra għandha xewk li jekk niggesmija u ħajtik il-velenu, jiġifieri prattikament anke min jaqbada din għal-kemm hija tajba l-ikel. Għax tittiekel il-handling huwa iktar awareness dwar dan it-tip ta' ħut anke hekk fuq dak lokali taħsbu jinna fuq il-bajjiet speċjalment ikun hemm minnu informat dwar dan it-tip ta' ħut biex eventualment jeduka l-dawk il-persuni li jkun hemm. Importanti naħseb li jkun hemm iktar informazzjoni u anke ġil sib nies jaqbdu lek ħuta qatt maraw bħala u jikluha pereżempju. Li hija xi ħaġa ma tistax jekk inti ma tafx x'inhi m'għandek qatt tikola ħuta. U l-edukazzjoni hija importanti ħafna. U jekk ikun hemm xi ħadd mill-pubbliku li jistat u jaqbad xi ħuta minn dawn. Dik hija l-scorpion fish li daħlet u xejn. Il-lionfish. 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 Jekk xi ħadd ikollu sightings jew inkella jkollu jaqbad xi waħda minn dawn, għandu jikkuntattjana. U aħna niġbruhom u ovvjament inkomplu nagħmlu ċerka fuq. Daj jista' Jista' jagħmlu email, forsi il-research group tagħna huwa mmexxi minn Dr. Adriana Vella, ġri jista' jibgħatilna email fuq adriana.vella@um.edu.mt. Jista' tagħmel search għalija online. Jew jikkuntattja xi ħadd ieħor mir-research u jekk tagħmel search għalina ġifieri ħassibna fuq l-internet. Fil-fatt qed naraw hemmhekk il-bram, naf li anke bħala bram ġifieri kien hawn tipi differenti li qed jidħlu fl-ibħra territorjali Maltin mhux hekk. Ija. Kien hemm grupp ta' bram li u anke bram li qed jiżdied biex ngħidu kollox il-bram l-inċidenza taw li jkun hemm blooms ta' bram hija xi ħaġa naturali, ġifieri anke jekk naraw b'mod storiku records antiki. Kien ikun hemm blooms ta' bram, anke bram bħal pelagia dik fir-roża li naraw b'mod komuni. Normali. Eżatt. Li qed jiġri qed tiżdied l-inċidenza tagħhom, ġifieri il-blooms tagħhom, il-kwantitajiet kbar li jkollna tagħhom, qed jiżdiedu minn żmien għal ieħor b'mod aktar frekwenti. Allura kważi spiċċajna narawhom all year round. F'Malta kienu rekordi għati xi speċi ta' bram velenus, ġifieri mhux bħal bram normali li mdur naraw. Bram Valenus Iva, kellna il-Portuguese Man of War, m'hemmx records kbar tagħha, imma hemm records tagħha lokalment, jiġifieri din hija vera perikoluża. U mbagħad hemm fil-baġġ ġifieri tiegħu? Qed timxi mal-kurrent, jiġifieri skont fejn jieħodhom il-kurrent ħajkunu qegħdin imorru. Ukoll hemm ukoll pereżempju il-box jellyfish li hija jellyfish żgħira ħafna. Illi għandha tentacles iweġġaw ħafna ġifieri anke l-istess jekk xi ħadd jintlaqad biha aħjar ifittex medical advice. Dawn l-iktar li jinsabu huma ġo portijiet. Hemm ukoll imma l-bram l-oħrajn hu normali li ħabba li l-kwantitajiet tagħhom ikunu kbar tnigżak waħda mod, inigżu kexxiera mod ieħor jiġifieri ukoll hemmhekk wieħed għandu jfittex għajnuna medika. X'taraw l-iktar li huwa riski hekk fl-ekosistema tal-baħar f'Malta? Ġifieri minn barra l-ħut li semmejna taħsbu li huwa l-bram l-iktar jew bħala ħut li jista' jaffettwa każin? Well, hija ekosistema hija xi ħaġa sħiħa, ġifieri ma nistgħux narawha bħala affarijiet li huma detached minn xulxin. Ġifieri jekk nħallsu lejn l-ekosistema jekk qegħdin naraw dan it-tibdil fil-ħut għaljen. Li semmejn iktar kmin, jekk qegħdin naraw tibdil
Pratikament fil-klima li forsi jeta wassala zjed anka fil-klima. Kwanġer dak il-punġ fil il-klima waslet għal dawn il-bidliet? Tista' tkun waħda mill-kaġunijiet. Però mhux il-klima biss, ovvjament qed nitkellmu bħal meta nitkellmu fuq taljen, waħda mill-affarijiet huwa trasport li daw jistgħu jitlu ma' vapuri pereżempju. Fim tiġifieri il-klima hija waħda importanti, però hemm fatturi oħrajn, ovvjament il-bniedem. Dejjem huwa ċ-ċentru ta' kollox. Ġifieri. Ma l-bniedem f'dawn il-każi. Le, l-bniedem qed bħal shipping, ġifieri. Dak ovvjament hemmhekk jaffettwa l-bniedem. Fim ta' x'dat nitkellmu ballast water, pereżempju, tal-vapuri li jistgħu jidħlu ġieli l-ispeċi anki miegħu wkoll. Li dan ovvjament l-ilma jimliħ minnaħa u jarmih naħa oħra u daw jista' jkun hemm anki larvi ta' ċertu speċi li mhux normali li wieħed isibhom pereżempju f'Malta. Mela wasalna letteralment fit-tmiem tal-programm. L-appell tagħkom bħala grupp ta' bioloġisti biex in-nies jiġu l quddiem jitkellmu magħkom speċjalment is-sajjieda nimmaġina sibu ħafna jnuna minnaħa tagħhom hux. Iva ħna fil-fatt naħdmu ma' ħafna sajjieda rekreazzjonali u anki professjonali. Importanti li jekk ikun hemm xi ħaġa li huma jraw li mhux tas-soltu jikkontattjawna u aħna dejjem lesti biex anki nitalmu flimkien għax dejjem dik importanti nitalmu flimkien affarijiet ġunta. Kumment konklusiv minn ħatijak? Le, l-istess kif Alessandra ġifieri, I mean, ħdimna ma' għadna naħdmu ma' diversi gruppi ta' nies, inklusa d-dasa u koll, xala d-dasa u ma' għax nekka semmejna diversi sajjieda li qed jaqbdu għal-ħut imma sightings jiġifieri minn għad-dasa mod speċjalista li ħajibda s-sajf huma komuni ħafna u l-istess nagħmel l-istess appell li semmit Sandra li jekk nilkun hemm xi każi fejn għad-dasa jaraw xi ħut Trump jew inkella xi affarijiet li huma ta' interessa lihom jew jisaqsu xi mistoqsijiet. Javviċinawna u ntuhom ir-risposti minn naħa tagħna wkoll. Ningrazzja lilek Sandra, ningrazzja lilek Nur, wasalna fit-tmiem ta' programm ieħor One News Breakfast, wasalna wkoll fit-tmiem il-ġimgħa, gawdu l-baħar, gawdu l-festi Malta dak kollu li għamilha li jagħtiha identità minn pajjiżi oħra madwar l-Ewropa u anke madwar id-dinja. Nerġa' nkun magħkom nhar it-tnejn li ġejn fis-seba' ta' filgħodu. Nirringrazzja wkoll il-kru kollu ta' One News Breakfast. Nsellmilkom u l-ġurnata tajba.